U tajt ħafna rekomandazzjoni li għandu jkollna awtorità ta' xandir iktar professjonali, mhux l-awtorità ta' xandir hija ballun fidejn iż-żewġ partiti, ġifieri, Partit Nazzjonalista jażel żewġ membri, Partit Laburista jażel żewġ membri. Iċ-chairman jagħmlu il-Prim Ministru suppost wara li jkonsulta l-kap tal-Oppożizzjoni, which hardly ever happens, u n-nies illi ma jemnux f'dawn iż-żewġ partiti korrotti, in-nies illi jiġu jaqgħu jqumu mill-Partit Laburista jew l-Partit Nazzjonalista. Dawn m'għandhomx ikollhom rappreżentant fl-awtorità tax-xandir sewwa, allura din hija. U x'kienu l-konklużjoni tat-test tiegħek? Jiena naqbel ħafna speċjali hija parti mill-frustrazzjoni tiegħi huwa raġuni għalfejn jiena speċta kuntent li da-show isir hawnhekk anke il-Broadcasting Authority m'għandhomx jett fuq dan il-produzzjoni. Reatu lej l-inti Inti wara li għamilta dit-teżi, x'kienu l-konklużjonijiet fuq il-Broadcasting Authority? Għajr il-fatt li il-board kif qed tajt inti nħatru minn żewġ partiti. Il-konklużjonijiet tiegħi f'teżi li hija twila ħafna u għamilt ir-ritratt tiegħi ta' dak iż-żmien fuqha fil-faċċata ta' quddiem. Għalfejn tajda b'daqshekk bissima, kellek xi six-pack jew? Għaliex dik kienet parti mid-bissima anke tal-eżaminaturi. Nosservaw kemm hu sabiħ ir-ritratt tiegħek. Waqt li qed jagħmlu l-oral tal-teżi. L-oral żomm sekonda. Għax għamitt inti tagħmel teżi, tat-teżi. mbagħad inti trid tiddefendiha. Ma nistax jiena ngħid isma' għandna awtorità tax-xandir imnejka, għajli għaliex qed tgħid li l-awtorità tax-xandir hija il-viva. Il-vajva, that's right. Allora dina tmur qudiem bord u daw dawna jeżaminaw. U parti mill-ironija kienet imħabba li għamilt dana ir-ritratt tiegħi fil-paġna ta' quddiem u ġobna ħafna ritratt tiegħek, speċi mhux il-kontenut biss. Il-konklużjonijiet tiegħi kienu li kellna bżonn ta' liġi ġdida li tirregola x-xandir, li tirrispetta il-pluralizmu qed nitkellmu 1976 hawn. 1976 infakrek li kienet sena terribli għal kawżi li kien hemm fix-xandir fil-qrati. Ħafna drabi mill-Partit Nazzjonalista kontra l-awtorità tax-xandir u l-Partit Laburista. Għaliex? Għax kien hemm ħafna domandi dwar il-parzjalità u l-indipendenza tax-xandir. U dana tħallna fih. Tantu hekk li sentej wara. Kien hemm fil-verità, kien hemm. Kem trid kawżi. Le mhux kawżi, kien hemm parzjalità. U lex, daqs kemm hemm parzjalità u indipendenza llum. Taħseb li affarijiet gravaw illum il-ġurnata? Illum aggravaw, mela. Jiena meta kont nagħmel ix-xogħol f'Xandir Malta sewwa, kemm kienu jgħidu kontra Tony Pellegrini. Sewwa jiena niftakar ħantik eżempju wieħed. Darba mort quddiem Tony Pellegrini, għajdli Amy, għax Amy kien isejjali. Etlu Mr. Pellegrini, kont qed nagħmel serje jisimha Anima, etlu rrid nagħmel programm dwar il-ħara u l-bewl. Etlu għax ħadd ma jitkellem dwar il-ħara u l-bewl. U ħaġa essenzjali, sewwa anka fil-każ illi kellna ma dan il-pastor illi ħali ħaxxa ħadd qallu toqba tas-sorm u mar jagħmel rapport il-pulizija. Dana Pellegrini kien fuq id-desk tiegħu kellu telefon aħdar qed ngħidu Broadcasting House, St. Luke's Road. Qafas buttuna u qabad dritt mal-Prim Ministru li kien Carmenu Mifsud Bonnici, li kien ħabib tiegħi sew u jafni sew. Allu għandi l-lejn miegħu, irid jagħmel programm fuq il-ħara u l-bewl. Qabes, da Carmenu minn Kastilja, allu jekk għandu pjaċir jiddiskuti dan is-suġġett. Ħallih jagħmlu. Imbagħad mal-konsiderazzjoni m'għandix tkun jekk il-poplu għandu bżonn programm fuq il-ħara u l-bewl. Le, it-teżi tiegħi kienet din hija serje soċjo-edukattiva. Jiena kont l-ewwel programm f'dan il-pajjiż iffilmjajt mara qed twellet kemm ċeżarja kif ukoll b'mod naturali. Iffilmjajt nies jieħdu l-kokaina. Iffilmjajt nies illi kienu qed ineħħu l-fibroma tan-nisa u kellna inċident waqt li professor Edwin Grek għala jaħfillu kien qed jopera tant in-nies madwaru bdew ħarsu lejna niffilmjaw illi nsew il-gass
fl-istonku ta' dil-mara. U qed naraw l-istonku ta' dil-mara jikber waqt qed jippruvaw naħula il-fibroma, ma l-indunaw bl-emerġenza waqfu r-recording u ħriġna l-barra. Da kien program illi n-nies ridu jitalmu. Jekk huwa prostituzzjoni, rridu nawx li tfisser prostituzzjoni. Jekk hija omosessualità, u jiena rrid nagħmel u kif għamilt effettivament dawna il-programmi kollha. Meta tajt il-ħara u l-bewl qed tajt fuq l-aktar elementi krudi tal-bniedem. Le, mux krudi, l-aktar elementi realistiċi. Ħanajdilek di, meta ġi biex inxandru l-program, dak kien program live. Illum mux qed isiru program live, sfortunatament imħabba l-ekonomija. Meta qed nagħmlu dan il-programm aħna liberi, qed nagħmlu ħtart fil-għaxija u hekk u m'għandni spazju. Jiena hemmhekk rid mano libera u tawili. Tawili mano libera illi konna nibdew il-programm eżatt wara l-aħbarijiet, xi 9 ta' bilew neqpa sejjer sassija. Sassatej ta' filgħodu. Tawni Valletta, dak iż-żmien Valletta konna ngħidula, kienet Angela Aġus l-ewwel waħda. Angela Aġus Lara? Angela Aġus, dik min Rabat. Illum tamel niskata. Niskata. Ekko. Issa, kienet żgur kienet assistenta u għamilna fuq l-AIDS għax dak iż-żmien kien 1984-85 Mitrok Hansin un Bazzvelaw illi dar raġel sabiħ effettivament kien gay. Jena għatma kelli xej kontra ħadd. Imma mbagħad niddejja bħal manna dil-liġi tal-conversion therapy illi tindaħalli jekk jiena rid nagħmel programm fuq il-conversion therapy. Però dit tajjeb li nispiċċaħilek. Duty announcer dak iż-żmien kienet waħda ta' 16-17 sena grazzi għall-Attard Previ, illum membru tal-Parlament fuq in-naħa tal-Partit Laburista. U dina tinila meta tħabbar il-programm il-lejla Dr. Emmi Bezzina se waslilkom edizzjoni oħra fis-serje soċjo-edukattiva Anima u it-tema hija il-ħara u l-bewl. U din rifjutat illi tajt il-kelma il-ħara u l-bewl għax qalet it was beyond her dignity. U allura l-programm ħabbritu Emmi Bezzina l-lejla se introduċikom dwar it-turbulazzjonijiet tal-istonku, which was totalment baget. Allora il-programm ftaħtu. Turbulazzjoni tal-istonku xejn. Dan huwa dwar il-ħara u l-bewl, ħaġa li kintom normali, ħaġa li kintom bnedmin il-kol kemm intom tagħmlu. Għalfejn taħseb niddejqu nitkellmu fuq il-ħara u l-bewl? Għax għandna sens ta' inferiority complex. Il-bniedem għandu sens ta' inferiority complex. When contrasted with? Jiddejjaq jgħid iż-żopp, jiddejjaq jgħid l-ox, jiddejjaq jgħid it-toqba tas-son, when contrasted with bir-realtà tal-ħajja. Irridu ngħixu dak illi mhux reali. Isma' jiena l-iktar persuna perfett li hawn fid-dinja. Jiena m'għandix difetti, jiena ma nboss, jiena ma naħrax, jiena ma mbambulx, jiena ma naħxix. Ma dawn huma affarijiet illi jagħmlu s-siżin tal-ħajja tagħna ta' kuljum. So why shouldn't we talk about them? Il-żewġ partiti politiċi ewlenin huma saħta fuq is-soċjetà tagħna. Dawna ħolqu mekkanizmu legali u soċjali illi ma jistax ikun hawn il-vera demokrazija. Semmejtlek l-eżempju tal-awtorità tax-xandir. Xiġifieri fuq l-awtorità tax-xandir m'hemmx nies indipendenti li jiġu jaqgħu jqumu miż-żewġ partiti. It-tieni, għandna l-istazzjonijiet televiżivi u tar-radju taż-żewġ partiti. Ħlief diskors preġudizzjali kontra naħa u favur in-naħa tagħhom ma joħroġ. Ma nistazzjon la fin-net u laqqas fil-wan u min ikun fil-gvern bħalma l-każ tal-Labor bħalissa fil-Public Broadcasting Services illi aħna nistgħu ngħidu dawna qed jagħtu il-femit kollha tan-nies involuti. Mela tlaqna.